Muscat qal li pajjiżna għandu bżonn konsistenza biex jimxi l-quddiem u mhux it-tmexxija indeċiża ta' Lawrence Gonzi. Waqt laqgħa politika fir-Rabat il-mexxej Laburista fisser il-vot parlamentari tas-Sibt bħala prova tad-differenza li teżisti bejn il-moviment li qed jibni l-Partit Laburista u l-Partit tal-ftit imexxi minn Lawrence Gonzi. Dan huwa moviment tagħna miftuħ li jinteressah il-futur, li jrid jaqqad u li jrid imexxi l-quddiem. Fil-waqt illi min-naħa l-oħra għandna partit elitista, esklusiv u tal-ftit. Il-bieraħ jekk qatt kien hemm bżonn prova, tajna l-prova tad-differenza. Bil-vot fil-Parlament, il-poplu seta' jara Partit Laburista maghqud fuq naħa u gvern igranfat mal-poter fuq naħa oħra. Buħut mid-deputati nazzjonalisti jgħidu li kellhom jivvutaw mal-gvern biex ma jżidux l-instabilità. Muscat appella lil Prim Ministru biex minflok jiffoka fuq il-qasmiet interni fil-Partit Nazzjonalista jaħseb aktar fuq il-ħtiġijiet tal-familji. U dan huwa l-appell tiegħi lill-Prim Ministru. Taħlix aktar żmien fi kriżijiet waħda wara l-oħra li toħloqhom inti stess fil-partit tiegħek. Imma ħares lejn is-sitwazzjoni tal-familji Maltin u Għawċin. Minkejja li ħa deċiżjoni moħbija u żbaljata, Gonzi ma jridx jerfa' r-responsabbiltà tagħha. Fl-emenda li ressa il-Prim Ministru qal li issa jrid jiddiskuti iżda mingħajr ma jċaħħad lilu nnifsu l-Ministri miż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Muscat qal li waqt li l-Prim Ministru jrid paga bħal tal-House of Commons qed imexxi gvern bi standards ta' tielet dinja. Il-Ministri li qed jingħataw iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa huma karatterizzati minn nuqqasijiet, arroganza u inkompetenza. Il-Partit Laburista mhux lest jiddiskuti dwar iż-żieda tal-500 euro għax ma jridx ikun kompliċi fl-ar deċiżjoni li ħa Lawrence Gonzi bħala Prim Ministru. Fl-istess ħin lest jiddiskuti dwar il-Kumitat Magħżul tal-Kamra bil-kundizzjoni li ssir ġustizzja ma' dawk kollha li kellhom l-unur tagħhom mittifes. Muscat qal li mhux aktar aċċettabbli li jkunu l-politiċi li jiddeċiedu l-paga tagħhom stess. Qal li d-deċiżjoni għandha tittieħed minn 3 figuri kostituzzjonali: l-Ombudsman, l-Awditur Ġenerali u l-Kap tal-Kummissjoni Elettorali.